Il-komunità ta' Birzebbuġa tgawdi wkoll minn investiment fi ground tal-futbol ġdid, proġetti mwiegħed u mwettaq mill-Gvern u li temm saga li kienet ilha għaddejja is-snin. Il-proġett sar b'investiment ta' €1,600,000 u l-faċilitajiet b'terf artifiċjali ser jitgawdew kemm it-tim tan-nursery kif ukoll dak tal-kbar. Fosthom se jitħarġu fih is-St. Peter's Football Club u l-Birzebbuġa Windmills. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Sport ta' Birzebbuġa Victor Battistino stqar li dan il-ground kien ilu mistenni għal snin sħaħ. Ħareġ it-tender fl-aħħar fil-bidu ta' din leġislatura, ovvjament illum qegħdin naraw il-faċilità li wasal biex tispiċċa. Jalla issa xogħol jibda, x-xogħol tal-użu tagħha. Jalla dak li qegħdin biex ngħidlek nibdew illum jibda biex xogħol bl-użu kif suppost biex it-tfal jagħmlu l-aħjar użu minnu. Is-sodisfazzjon kien evidenti wkoll fuq iċ-tfal ta' nursery li kienu jitħarġu is-sibt filgħodu. Għadu kem ġi lest, mux ilu li kien lest, għax sult tkun nabu f'dil bitċa bis, għax emmek kien għadu mux lest. Jena ħafna għax nistu nġru u huwa terf tajjeb biex nkunu nistu namlu ħafna running. Unti? Tajjeb ħafna għax, per eżempju, jek taqa, mux pal qabel kienu jużaw il-dan, il-ramel. Jek taqa, jek ma tweġġax anka terf, ma tanċin iggezza. Dan ma kienx proġett iżolat f'Birzebbuġa, hekk kif ftit jimilu kien inawgurat il-pitch tal-water polo li ta' nifs ġdid lil dan il-klabb biex jerġa' jibda jemmen li jistgħmilha mal-aqwa timijiet f'dan l-isport f'Malta. Żar dan il-ground is-segretarju parlamentari Krista Ġus li faħħar is-sem kollu tal-volontira u spjega li l-isport se jaqpa' priorità għal dan il-gvern fil-waqt li wieħed aktar investiment dirett f'infrastruttura fi żmien li ġej. Ground ieħor li nagħta ħajja ġdida kien dak f'Ħażabbar li permezz ta' xogħol ta' manutenzjoni b'investiment ta' €5,000 se jkun qed jikkumplimenta dak eżistenti. Dan l-investiment kontinwu mill-gvern qed jassigura li kull klabb tal-futbol ikollu grounds moderni u siguri biex bekk it-tfal ikomplu jfittxu l-isport minn etajiet żgħar.